Il-proġett tas Central Link mistenni jagħti nifs ġdid lil poplu tar-Rabat l-Imtarfa u Ħaddingli li ta' kuljum irid jgħaddi mill-qalba ta' Ħattard biex jgħaddi għan-naħa ta' isfel tal-pajjiż. Is-sindki ta' 3 lokalitajiet li fihom jgħixu madwar 18,000 ruħ laqgħu b'mod pożittiv l-aħbar li dan il-proġett issa ġie approvat mill-awtorità tal-ippjanar. Il-koll irrimarkaw li permezz tal-proġett li jaqgħad it-tramuntana man nofsinhar se jonqos bin-nofs it-traffiku. Is-sindku tar-Rabat Sandro Kraus qal kif dan il-proġett se jgħin lil-bosta rabtin fis-sigħat bikrin ta' filgħodu li sallum il-ġurnata ta' kull filgħodu jeħlu fit-traffiku. Qal ukoll kif dan il-proġett għandu wkoll diversi aspetti ambjentali fosthom kif se jikber bi 3 darbit it-tisbieħ taż-żona. Il-maġġoranza tar-residenti rabtin laqgħu dal-proġett b'sodisfazzjon minħabba l-fatt li ta' kuljum trid tagħmel ħinijiet twal tistenna biex inti tersaq viċin il-Belt Valletta u naħat isfel ta' Malta. Dal-proġett ħajajn għal anqas traffiku, inqas emissjonijiet u jiena nemmen ukoll ħajkun ta' ambjent aħjar minħabba l-fatt li kif smajna ħajkun hemm investiment kbir fl-aspett ambjentali wkoll. Is-Sur Daniel Attard sindku tal-Imtarfa rrimarka li gvernijiet preċedenti dejjem ħallew dan il-proġett fuq l-ixkaffa u sostna kif dan il-proġett mistenni jtejjeb bil-bosta il-kwalità tal-ħajja tar-residenti tal-Imtarfa u l-madwar. Wieħed irid ħares lejn l-aspett komprensiv, jiġifieri l-effett mhux biss dak ovvju l-element tat traffiku illi ovvjament se jonqos sostanzjalment imma l-kwalità tal-ħajja. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar ħadd ma jieħu gost jaqgħod fit-traffiku, ħadd ma jieħu gost jibla id-dukkan, ħadd ma jieħu gost joqgħod jistenna serbu twil ta' karozzi u allura hemm element komprensiv it-titjib il-benefiċċju huwa wieħed b'saħħtu ħafna. Min-naħa tiegħu is-sindku ta' Ħaddingli Sur Raymond Xkembri qal kif id-Dinglin huma l-aktar nies li se jiggwadanjaw minn fost ir-residenti kollha tal-madwar minn dan il-proġett u qal Ħaddingli huwa l-aktar raħal inbiet huwa il-ġewwa sew kemm ir-Rabat u l-Imtarfa. Li ser innaqqas il-ħin tal-vjaġġar bin-nofs dan għal-fatt li se jitneħħew 3 traffic junctions, dik li hemm ta' Ħattard fejn wet inċita, dik ta' Sant'Anton kif ukoll ta' fejn l-MFSA qabel ma tidħol għal Birkirkara. Ser igawdu wkoll minn arja aktar nadifa peress li l-proġett innifsu ser inaqqas bi 13% l-ammissjonijiet. Il-proġett ġie approvat nhar il-ħamis li għadda waqt laqgħa tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar b'8 voti kontra 3. Infrastruttura Malta qed tantiċipa li tlesti dan il-proġett sa nofs is-sena 2021. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.